Il-Kummissjoni Ewropea ddikjarat li meta l-Gvern Malti estenda l-garanzija bankarja għal proġett tal-Power Station tal-Gass f'Dellimara ma kienet jikser ebda regoli Ewropej. Dan joħroġ minn tweġiba lill-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-kompetizzjoni Margrethe Vestager tat lill-membru tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammit-Demek. Dan wara mistoqsija li għamel l-MP bħala parti mill-isforzi ma jaqtaw xejn biex tinġib kundanna lejn il-Gvern Malti minn xi istituzzjoni Ewropea. Bil-miktub, Zammit-Demek qal lil Vestager li rapporti fil-medja żvelaw li l-Gvern ta' Malta lejliet l-elezzjoni ġenerali estenda b'mod sigriet garanzija ta' self mill-Istat ta' 360 miljun euro għall-impjant tal-enerġija ġdid. Talaba tgħid jekk il-Kummissjoni Ewropea kienitx infurmata b'dan u jekk taħsibx li din l-estensjoni hija konformi mar-regoli dwar l-għajnuna mill-Istat. Jirriżulta li Vestager wieġbet li ma kien hemm ebda diffikultà bil-fatt li l-garanzija kienet estiża. Il-Kummissjoni kienet taf bil-garanzija temporanja tas-self meta hija evalwat il-kompatibilità tal-proġett ta' Dellimara mar-regoli tal-Unjoni Ewropea dwar l-għajnuna mill-Istat. Din il-garanzija kienet maħsuba biex jiġi kopert il-perjodu sakemm tkun ġiet stabbilita soluzzjoni definittiva ta' finanzjament tal-proġett, qalet il-Kummissarju li żiedet tgħid li l-estensjoni ta' din il-garanzija temporanja tas-self ma bidlet xejn. Iktar minn hekk, f'Diċembru li għadda il-Gvern irtira uffiċjalment il-garanzija bankarja u kien iffirmat il-ftehim dwar is-sigurtà tal-provvista bejn l-Electrogas, l-Ena Malta u l-Gvern. Dan wara li l-konsorzju Electrogas laħaq ftehim ma' 9 istituzzjonijiet finanzjarji kbar fosthom il-Franċiżi Soċjetà Ġenerale, il-BNP Paribas u l-Credit Industriel et Commercial biex jagħmlu tajjeb għal 80% tal-proġett li sewa 550 miljun euro. Dan ifisser li llum il-proġett huwa ffinanzjat għal kollox mill-kumpanija Electrogas. Din mhux l-ewwel darba li l-Kummissjoni Ewropea tagħti il-barka tagħha għal mod kif tmexxew l-affarijiet f'dan il-proġett. Saħansitra urtat b'dan Simon Busuttil, l-eks kap tal-Oppożizzjoni, kien daħal f'battibek mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker fil-Parlament Malti.